Il-gvern ma jistax jibqa' jfarfar mir-responsabilta u jħalli kollox għaddej, qisu xejn mhux xejn fil-faċilità korrettiva ta' kordin. Il-kelli mewlieni laburista l-intern Michael Falzon sostna li l-problema ta' droga fil-ħabs hija waħda magħrufa. Għalhekk ħadd ma jista' jġib skuża li ma kienx jaf x'inhu għaddej. Jiena l-iktar kumment li nixtieq inwassalu mhux dak li ġara l-ħabs naħseb ħafna jafuh, imma nuqqas ta' responsabilità, nuqqas ta' azzjoni, nuqqas ta' ebda interess f'dak li jiġri minnaħa ta' gvernijiet suċessivi nazzjonalisti. Dak huwa kundannabbli li tiżbalja woman imma li jkollok l-attenzjoni tiegħek miġbuda darba tnejn tlieta u titollera inti tibqa' titollera. L-nazzjoni effettivament naħseb li nkunu wasalna viċin il-kriminali. Id-deputat laburista rrefera l-statistika pubblikata din is-sena li turi kif 11% tal-ħabsin li qatt ma kienu missew ma' droga joħorġu mill-ħabs dipendenti fuq dawn is-sustanzi illeċiti. Falzon sostna li għalkemm l-awtoritajiet jafu li jeżistu problemi kbar ta' droga fil-ħabs, minflokraw kif inaqsu dan l-abbuż, neħħew is-sistema ta' monitoraġġ ta' droga fost il-ħabsin. Monitoraġġ li issajlu wieqaf għal dawn l-aħħar 3 snin. Michael Falzon irrefera wkoll għan-numru kbir ta' każijiet ta' overdose li seħħew matul dawn l-aħħar snin fil-ħabs stess, u rrefera wkoll għan-numru kbir ta' persuni li jidħlu l-ħabs għal aktar minn darba. Każijiet li fi kliem id-deputat laburista jkomplu jikkonfermaw il-falliment tal-gvern f'dan il-qasam tan sensittiv għall-pajjiżna. Michael Falzon irrefera wkoll għas-sentenza mogħtija fil-każ ta' Josette Bickel fejn ikkwota li l-imħallef Malija li konferma huwa wkoll il-falliment totali fil-qasam tal-ġustizzja riparattiva f'pajjiżna. Faċilità li fi kliem l-imħallef ma toffri viżjoni ta' xejn f'dan il-qasam. Il-kelliem laburista temm jgħid li s-soluzzjoni tal-gvern għall-problema enormi ta' droga fil-ħabs hija li jagħti l-perol mill-ewwel. Soluzzjoni li fi kliemu hija missjoni ta' falliment totali mill-Ministri Carmi F'Sud Bonnici u Tonio Borġ. L-ex-rettur tal-Università ta' Malta Fader Peter Saracino Nglotti kritika l-mod kif sar il-kurrikulu minimu nazzjonali. L-ikbar diżastru li sar fl-edukazzjoni f'Malta kien il-kurrikulu. Għalli l-liġi kienet tajt li għandu jkun hemm National Minimum Curriculum li fih jiġi stipula dak li huwa neċessarju li jiġi mgħallem fl-iskejjel kollha. Minn flokhekk, bis-sfida tal-liġi, id-dipartiment għamel kurriklu li ma jħalli ebda spazju vot. Waqa li qatt f'Malta ma kenna sitwazzjoni fejn l-awtorità ċentrali ma tħalli l-ebda spazju għall-oriġinalità tal-għallima. Edin niġġustifikaw l-abbuż tal-liġi din il-ħaġa u fl-opinjoni tiegħi se nkomplu li distruġġu l-edukazzjoni. Fader Peter Saracino Nglott kien wieħed mill-persuni mistiedna l-laqgħa tal-Għażad li fiha kien diskuss id-dokument l-Eruqtana li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar Kunsill Ġenerali. Il-kritika ta' Fader Peter Saracino Nglott imbarazzat lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi li qalbis li se jkun qed ikellem lill-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista għadu jrid isib tweġiba ta' kif se jħalli s-servizzi tas-saħħa b'xejn minħabba l-privat. Dokument li qed jiġara bħala dak li jagħmlu code hanging. Jiġifieri aħna dan issa mbagħad hija ndemmru miegħu l-affarijiet l-oħrajn. Mill-4,000 student li bdew il-kors tagħhom fl-MCAST fl-2010. Kien hemm ftit iktar minn 600 li ma komplewx l-istudji tagħhom matul l-istess sena, jew għax xilfu l-interess, jew għax m'għaddewx mill-eżamijiet tagħhom. Dan ħareġ b'risposta li ngħatat mill-Ministru Dolores Cristina għall-mistoqsija parlamentari tal-kelliem laburista Owen Bonnici. Il-figuri juru li kienu ftit il fuq minn 4,200 student li bdew il-kors tagħhom fl-istess kulleġġ din is-sena, u sal-aħħar ta' Novembru kważi 200 student u studenta waqfu mill-istudji tagħhom, b'aktar minn nofshom ikunu ġuventur. Dan ifisser li 11% tal-istudenti li kienu bdew il-korsijiet post-sekondarji tagħhom qed jabbandunaw l-istudji wara l-ewwel sena. Aħna nemmnu fis-suċċess ta' kull student, u allura aħna nkwetat mhux biss dwar l 34% ta' studenti li wara 16 sena ma jkomplux jistudjaw, imma anke dwar dawk l-istudenti li huma 11% tagħhom li jidħlu l-MCAS u Junior College u wara l-ewwel sena jiddeċidu li ma jkomplux jew jeħlu jew jitilfu l-interess fis-sistema edukattiva.
Mill-istitut tal-studji turistiċi tal-48 student minn madwar 250 student li bdew l-studji tagħhom fl-2010. Waqt li f'din is-sena skolastika wara biss xarejn ta' studju, erba' studenti minn fost l-erba' mit student li daħlu diġa' tal-qum il-kors. Inutli nitkellmu biss dwar aċċess, imma dwar nitkellmu wkoll dwar suċċess ta' kull student tagħna. Fil-qasam terzjarju, is-sena l-oħra kważi 600 student ma komplewx l-istudji tagħhom fl-università. Fil-waqt li f'din is-sena akademika diġa waqfu mit-student u studenta. Is-sibt fil-għodu ma 300 ruħ fosthom anke l-Moviment Graffiti parteċipaw f'dimostrazzjoni paċifika fil-Belt Valletta bilan li tinbidel il-liġi dwar il-kannabis f'Malta. Din id-dimostrazzjoni li hija l-ewwel waħda tat-tip tagħha f'pajjiżna ingħatat pubbliċità fuq Facebook fejn 700 persuna qalu li se jattendu għaliha. Għanna din nitolbu għal riforma, riforma fil-liġijiet tal-kannabis, naħsbu li hemm bżonn tibdil, hemm bżonn klassifikazzjoni li anke ċerti parlamentari qed jitolbu, hemm bżonn li tiġi dekriminalizzata, anzi dekriminalizzazzjoni kellha ssir 10 snin ilu. Wara li naraw din riforma nibdew ukoll nikkunsidraw legalizzazzjoni. Id-dimostrazzjoni kienet organizzata wara sentenza ta' 11-il sena ħabs li ngħatat lil Daniel Holmes li nstab ħatim il-qrati Maltin li kkultiva u li traffika droga kannabis u li issa qed jappella minnha. Matul din id-dimostrazzjoni legalized qasmu fuljetti b'informazzjoni dwar il-kannabis. Fihom kienu kwotati żewġ dokumentarji li jgħidu li mhux vera li l-kannabis toqtol iċ-ċelloli tal-moħħ, li mhux veru li t-tipjib tal-kannabis isir vizzju, li mhux veru li qabad il-kanċer fil-pulmun, li t-tipjib tal-kannabis biss ma jwassalx għal drogi oħra u li huwa impossibbli li tmut b'overdose tal-kannabis. F'dan il-fuljett nataw ċifri ta' kemm imutu nies kull sena bit-tabak, bl-alkohol, bil-painkillers u bil-kafejna, waqt li ngħid li bil-kannabis ma jmut ħadd. Meta tkun illegali il-kannabis, ma jistax tirregola, ma jistax tintaxxa, id-dealers mhumiex se jistaqsu kal-ID. Tista' tużaw ukoll bħala mediċina, bħala industry li jusa tagħmel il-ħwejjeġ, il-karta, iż-żejt minnha, se tagħmel plastik għall-karozzi, se tagħmel kważi kollox minnha. Ġejta hawnhekk biex niġilha ta' drittijiet tal-bniedem. Persuna fid-dar tagħha għandha dritt li tagħmel li trid. L-aqwa li ma tweġġax il-ħadd ieħor. Id-dimostrazzjoni li bdiet minn Triq ir-Repubblika intemmet fi Pjazza San Giorgio.